Okay, l-ura maħna. Fakkarkom għanna l-Kevin Borch hawnhekk u għanna wkoll il-missieru u l-ħbib tiegħu insomma ħadkelmu magħhom dal-waqt. Ħanajdilkom rigward il-kompetizzjoni ta' bata. Kull ma tittamel idħol issa fil-paġna sibtek fuq Facebook hemmhekk isibu ir-ritratt ta' Żraben u għażlu ż-żarbun li libes jien illum. Grazzi l daw kollha qed titlu għaliex xi ħadd minnkom li se jagħżel iż-żarbun li libes jiena se tilbu wkoll 25 euro voucher xtofqu minn għand Bata. Nfakkarkom illi rebbieħa tal-kompetizzjoni jitħabbru nhar it-tnejn li ġejjin. Kull ġimgħa ikollna dejjem rebbieħ jew rebbieħa differenti. Grazzi l dawk li titlu u kif ukoll grazzi għal Karpiża hemm kompetizzjoni oħra. Kull ma tittamel idħol fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook hemmhekk isib ir-ritratt tal-bagalja u dik il-bagalja grazzi l Karpiża tista' tkun tiegħek. Sempliċiment like u komment, alright? Daw ir-rigali mbagħad tal-Karpiża nħabbruhom fl-ewwel Sibt ta' Mejju issa dal-waqt fil-programm li għandna. Mela, Kevin, preparat? Preparat, ta' Aħna dal-waqt ħan nisimgħu ħafna affarijiet għax għandna diversi praspar ukoll hawnhekk illi ħan nisimgħu mingħand mill-ħbieb u anke wkoll il-fans tiegħek. Xi ħaġa vera sabiħa illi dal-aħħar ukoll anke il-fans għamlu lek ikla. Ekku. Kif kienet di? ħarġuni, kollha xi Xieħlew, ħarġuni kif qalili. Ħarġuni. Għalu li ħajamlu l-ikla u mhux ikla biss bil-kejk, bil-tawni rigali bħal ġiżirana, per eżempju, bil-follow. Waħda mill-prinċimes naħseb kienet din, nu? Kollha kellhom xi Roberta wkoll. Roberta tinqala biex torganizza mela. Onorat li kolli fans li għamlu daw l-affarijiet. Għax mhux ċajta, bas speċi jieħdu l-ħin tagħhom biex. Kif mortu għanna id naqra fl-ikla? Morna tajjeb ħafna. Vera morna tajjeb, għax dom tinsemmi għadni sissa. Imma kim moħħkom fl-ikla u iktar f'Kevin? Le, f'Kevin, hi. Mux hekk, għaddiju l-ikla. Għaddiju l-ikla. Mela, ħanibdew il-logħba tagħna verità u sfida d-darba ħajibda Kevin għax jagħta hawnhekk magħna l-ewwel wieħed. L-ewwel persuna li se jintażel jew nkella tintażel ser ikollu kollha tagħmel sfida. Alright, importanti bil-forsa li dik l-ewwel persuna mbagħad wara għandkom iċ-ċans li tażlu jekk hux verità jew sfida. Tlaqna? Tlaqna. Ħanaraw min se jieħu l-ewwel sfida jew tieħu l-ewwel sfida mal-ħbib tagħna li għandna hawnhekk, Roberta Anna, il-fans ta' Kevin. Jew nkella Kert. Okay, l-ewwel sfida se jħodha Daddy Mario missieru tajjeb. Mela, hekk tieħu gost ħan tisfida l-missierek. Tisfida? Mela. Tlaqna ħan naraw l-isfida ta' Mario x'inhi? Mela. Mela, trid torina kif tagħmel kieku tmur blind date ma' xi ħadd ta' mad-daddy. Mhux inti li qed tagħmilha, id-daddy jrid jagħmel blind date. Trid torina. Ġieli kellek blind date, daddy. Għara, għed jistimela. Le, mux nisaqqa xej. Le? Xej. Mela jammi, ejja, għandek il-mejda preparata. Blind date miegħek. Mux miegħi, le, ħansibu l-ek il-ċaħat ħallik minn miegħi. Ejja, għek, għod bi-edemmek, fil-edemmek, ħajkollok il-blind date minuta ċans. U l-blind date ħatkum maħanna. Ejja, miegħi għanna, tu applaus. Għara, xismu r-raġel għanna? Paul, hi. Paul, għara ma tuħux għalik għax dil-loba, Mux iġi jisibni wara l-studio, mbat, dil-loba. Mela. No problem. Għajt maħħa l-ewel darba, għajtu fuq Facebook, qabel pero tintaqa maħħa issa. Dik l-istoria, mbat fidejk, tajb għedin fil-mejda. Tlaqna. Għandi pjaċiri. Tanti ħori. Tad gost ħafna. Sa tixro? Jina ilma kjoġbok, hi. Ġibil ilma fejnu. Imma l-ewwel net ngħidlek proset ta' kollox. Għax vera nħu pjaċir nkellmek fuq Facebook. U nirringrazzjak għax ngħaddu naqra ħin nitkellmu fuq il-Facebook jiena u intu veru. Għalkemm ikolli ftit nagħmel imma mbagħad inqatta ftit ħin u vera nitkellmu naqra. Dem ndumu npallaw fuq Facebook għaddej. Iwa, meta nkun qed nitkellem miegħek għas ikolli ftit immur norqod. Għax bis-sens ħili tajt, kollox bis-sens. U jien nara kif ħanaqta biex immur norqod. Nara kif ħansiblek skuża. Ngħidlek ċempen il-bit. Thank you ħafna li sirt naf. Għax issa mmur norqod qablek. Għajkollu, għek vera proset. Mario, posto, grazzi lill-Anna. Mela, pero iktar għamli taj il-blind date, iktar tkelmetti mill-lien. Il-għami għajn l-Anna,
Proset, U postok, mela, ħalkomplu għaddejjin din id-darba imissu Marja din id-darba li tagħti l-verità u sfida lil xi ħadd. Tajjeb, mhux ħatamilha inti ħadd xi ħadd. Ħa naraw il-min, tlaqna. Proset, għandna tinqala, għal-blind date. Kollox inqala. U l-verità jew sfida li jmiss toħod għandna Kevin tajt min jaf. Nistennew naraw. Sasha! All right. Xi trid għandek l-opportunità li tagħżel issa, aħna għanduk l-opportunità li tieħu fil-platt jekk hux verità jew sfida. Xi trid? Sfida. Sfida, però hawnhekk jieħdu gost, Hawnhekk l-udjenza jibdew jgħidulek huma x'tieħu. Mela, ħana jew se tieħu bħala sfida Sasha. Niftaħa. Trid tixfem waħdek ċaċċan għal-minuta. Jiena ma naħsibx li kellek xi sfida diffiċli għax inti kont tisfen ukoll, u smajt. Ija, ma ifhem dem kelli partner mi, mhux waħdi, Ġifieri tissew waħdek. M'hemmx ta' Tajjeb tagħmilha, ħud nofs hawnhekk titlaq qed niskopru ħafna affarijiet ukoll rigward il-ħbib ta' Kevin. Mela, titlaq iċ-ċaċċa għal Sasha, tlaqna. Ejja, bada l-aħħar. 44 sekonda komplu magħha, ejja komplu magħha. Ejja, Roberta. Ejja, għandna rajt, għandna kemm tinqala. Għana ma taqalix, għandna. Ġikene. Isa, ej. Nadagaw laħar 5 sekondi għall-sfida proset, applaus. Proset Sasha. Vera taf. Kontu sef il-competitions mela, u Isa, hej. Joġobni, taċċaċċaw. Sabiħu, għamil 10 snin. Tara ġitek vera tajba mela. U kont champion u kol smajt. Proset, tajjeb. Mela, ħanisma minn għandkom issa. Ħanibda minn għandna xi praskure u kellha xi moment imbarazzanti ma' Kevin, xi tgħidli? Ma tantx ikollok moment imbarazzanti ta' ma' Kevin. Xi praskura? Iktar nitqu. Speċjalment meta kellna l-ikla flimkien vera ħadna gost u ċajtajna bil-ħamiema. Għax tajni ħamiema. Għax meta kien kanta follow. Kellu l-ħamiema. Ħanarawa dal-waqt, ħanarawa. Allura tajni ħamiema, allura kulħadd jiċċajta b'xi Għandek il-ħamiema mela. Tajba, kif baqatlek rikordju mela? Għatik fl-studio qiegħda fuq il-speakers dejjem tħares fuq, sperma ta' Tittoq taħt. Tajjeb, mela, Kert? Mux propja prospura, ħanajdu hekk, għax naħseb hemm iktar mu waħda. Naħseb darba konna ħriġna insomma u aħna sejrin id-dar, suppost sejrin id-dar. Ġan nitorna l-Malja u borna nomu. Ġifier ma rqadniex. Ġifieri wara night out. Ġifier wara li ħriġna. Flok morna norqdu. Morna l-Malja. U bqajna sejrin nomu għamlu nasa fil-għodu. Mela, sewa Naħseb iktar rqadna ma. Sasha? Ifhem, meta darba kienet jagħmel music video, Young at Heart, Kevin. U kien imwarrab ħafna fej kien dak il-post. Emmek Għax laqasna fuq fej. l-imtaħleb, irdum u hekk. l-imtaħleb. U ntlifna u ġejna f'xifel l-irdum, għamilna satej biex wasalna fuq Jisna il-post. tal-off-road konna. Ma doffi vera raspura di. Tlifta u Malta, sefu għara. Jiem dejt. Ma morna f'dal-katlu, għatlu għaddim Malta u dal-post għat ma ġejna 3 sigħat ġewa ligna mbagħad ir-rabat, mhux dal-post. Ġifieri ma sebna mkien. Roberta? Jena mux essaċ praspura, aktar naħseb kienet misunderstanding dan l-aħħar. Dak batli biex nkun mistiedna l-għawek għal-sibtek u speċi persi għandi tifel għadu zaħir. Għatlu s-sanara kif nirranġa, għatlu nibatli, għatlu jek ikun possibli li nsib ma minn nżommu, għatlu nġib il-qalb kolla. U
femni l-kontra. U batlu, u bat waqt li konna din l-ikla, għatlu għal-sibtek u għek, għalli mel inti ġeja. Għatlu, zgur li ġejt, li kont batlek li, ma nafxiex ġara dakinhar. U dik għetajt, nimmaġina. Femni, jien kont preparata li niġi, mu femni li mux ġeja. Immaġina, kont niġi għawek u. Għaddu l inti ġejta. Inti ġejta. Għana bed intaqma, għabel pero jena nafu kolli inti taċ kem kont eċitata, għabel produzzjoni xin kollu tibat il-produzzjoni u għeku. Imma rajt, kalmajt. Bajjeb dik lawa. Id-dadi Mario, meta kien zaħ kien imqareb Kevin. Kien naqra. Fuq ruħu. Kien fuq ruħu ħafna kien. Niftakar darba. Konna nħorġew naħdu l-band li law u lem, niġru law u lem. U miexin, u kien hemm il-Villena, l-istatwa tal-Villena. U qoddimu kellu kanun. Da ħanitla 8-12. Da ħanitla kellu dawk il-5 snin 6. U tela. Għatlu kif, għatlu ħata, le, u tela fuq il-kanun, dak jiżuq il-kanun, U ħajqot jiftar mill-li jek, għixxena, u għamil l-split fuq. Naħseb għadu jgħod sa sallu. U meta ħares eżatt kienet dak il-moment li għamilt l-split u trani malar isni burger. U għammu għalla jaffrela, kienet għaltlu lilek, peri kont ħansemmik. Għalla maħalix, għaltlu għal-periklu. Tajba, di peri għal-periklu. Kif, imma smajna naqra minn dawn il-ħbib il-fens u d-dadi naqa prasparu għek. Imma vera kont imqareb meta kon zaħri u. Fuq tijaj ta' bħal kulħadd. Kont naqam għareb għax ma kontx intihom sekonda ċans u l-mami skina. Għax dadi dejjem xogħol kien ikun, għallu dejjem il-mamesi. Ija, ta' kont naqam għareb, imma mux kullħat kien naqam għareb. Ikolli l-saqsik, issa tażel l-iktar situazzjoni li oġbitek minnom kollha, ta' xi ħadd partikolari. Għandi stax tajt, għax ma' kull persuna li qiegħda. Ma jkollok tażilli persuna waħda. Għandi relazzjoni differenti. Persuna waħda? ħadd ma ħajħu għalih persuna waħda. Lid-dadi, u mela. Lid-dadi, nazlu d-dadi u għalli kanti u koll il-figolli, grazzi James Caterers. Tajjeb, grazzi James Caterers u koll tal-figolla illi għonek jati. Infakrek illi t-tikolad, sej u inti għamilt ir-randan u għek jew. Sajjem, mela, il-lejla f'nofs il-lejf taħdik il-figolla f'takar fina. Mela, ħanilabu l-loba tal-abbona trattorija del nonno. Importa ġibli l-menus minn hemmhekk, please Kevin. Ħantikom il-menju kull wieħed u llum il-loba hija differenti minn tas-soltu. Ħantikom il-menju hawnhekk tidu tagħmlu huwa dan. Mela, ħantikom naqaħjiel tal-platt li għażilt jiena. Il-platt li għażilt jiena fih il-laħam. Alright, huwa platt prinċipali u trid tiktbu platt wieħed mill-menju li hemm hemmhekk. Min ħajaqta l-platt li għażilt jiena jerbaħ ukoll rigal mingħand l-abbona trattorija del nonno. Tajjeb preparati, trid tiktbu fuq il-whiteboard. Il-ħin jitlaq issa għandkom minuta ċans. Jien għażilt platt partikolari li fih il-laħam. Iktbu aqbad il-marker u kteb fuq il-whiteboard ta' għandna ħi. Għandna u x'għandek kemm għandek affarijiet. Kompli sambat ngħidlek wara. Għandna uffiċċju għamlitu il-podium bil-mod, mela. Sibu platt li fih il-laħam, ovvjament, semmejna hekk għaliex anka min jaf kemm hawn nies forsi l ma jiklu laħam jew kienu sawmin jew il-lejla propju ħajkun il-mument tagħhom. Kun hemm min war nofs lejna flimu niftaħ il-figolla il-lejla. Importanti ktbuli il-platt li għażilt jiena biex intikom idea oħra wkoll u marinat fl-asel. Ejja jiktbu. Fada l-aħħar 15 sekonda tikbu platt wieħed biss mhux sibu n-numru imma ikbu platt wieħed. L-isem tal-platt tiktib li mhux in-number. Mela, ħanaraw. Skada l-ħin, daqsek, mela bdinti, Roberta. Jiena naħseb il-marinated char grilled baby chicken. Orili. Mela, marinated char grilled baby chicken, inti? Pork fillet, Mario, inti? Di, Lara Special Marinated Honey Spare Ribs. Zommuwa. Lara Special Marinated Honey Spare Ribs, inti? Inti? Black Angus. Dawara, ħajarawa. Black Angus, inti? Lasagna u inti xik tfejk. Inna l-lara, inti. Erġajtu ktibtu li għaw, għara kitbu li għaw, reġa. Mela, di ħassi xie tradizjoni, jew. Għara kitbit li għaw, għamma. Mela, biex laba, le. Suppos kellek il-whiteboard ta' għadda,
Mela, fil-fatt kienet il-Lara Special Marinated Honey Ribs u rebħu Kevin u għanna ħanoddu il tajba kif tifli fuq il-whiteboard. U ħantukom ukoll rigal kull wieħed biex tmorru l-laboratorja del nonno. Tajjeb, fil-kas morru fl-imkien, mela. Xej, grazzi l-sponsors. Mela, aħna ħalli nkunu ma'kom minn ftit sekondi oħra, baktar affarijiet, baktar kurzitajiet u fuq kollox minn hawn. U ftit ieħor anki ħanaraw x'għamel Kevin Borch wara l-kwinti u kif kien wara l-kwinti Kevin. Ħankunu nafu permezz anke ta' filmati li għandna. Dan kollu minn ftit ieħor ibqgħu magħna. Wasalna biex nilabu l-loba tal-Pizza Petrus ma' Kevin Borch, kif inti, all right? Naf li tixxom mir-riħa, imma dek ma doqx il-pizza. Dal-waqt tittajdli imqar ingredient wieħed ovvjament li aħna żilna għal din loba. Mela, jitlaq il-ħinissa, tibda l-loba tal-Pizza Petrus ma' Kevin, hawnhekk għandna l-pizza, minuta ħin, u fil-fatt ħanġalek idduq il-pizza bil-mod ikkalma. Għana me jkun mux waqafu għax Kevin nafli għatikos. Mela, bda semmi l-ingredienti, għana zilna ingredienti partikolari. Ġobon, tadam, Ġobon ta' dam, naħseb kważi kull pizza jkollha, ma jena jiddu għed. bizzelli, Tidbit ċoħra? għamdi ġuħu. Ndunaj, għax gidem kull gidma la jbirku bil-bot. Għalaw, naqra x'gidmandu, kontu ta' fuq gidem, Kevin. Elfens. Mela, iktar, Bajt? Bajt, proset! Mawx għalik! Dak l-ingredient tal-ġimma fil-fat l-għanna li jistel bekka zinna l-bajt. Slajt it-tajja pil-matin kollha. Ekku ħana ħanajdulhom però bla dubju nawguraw ukoll daw koll lana fil-bħalada kienu ħafna nies li joħorġu u anke ċelebraw jimlajt. Mela, għażel pizza tiegħek, pizza Petrus intu lek barbecue mbagħad tagħmilha fil-kum tad-dar tiegħek. Mela, għanduk margarita, maltija, capricciosa, di special jekk tiddi, tuna, di special. Mela għanduk l-special. Tajjeb, dik hija tiegħek u mbagħad tagħmilha fil-kum tad-dar tiegħek. Grazzi l-Kevin li lab il-logħba magħna. Ħankomplu id-darba jmissa Roberta. Ħanaraw minn ħajażel id-direttur tagħna biex jilab il-logħba verità jew sfida. Tlaqna. Mario ġaġi, pero nfakkarkom illi tista' terġa' tiġi l-istess persuna. Anna, is-simpatika Anna. Le, Anna, stenna, li mhux inta għadu ma żilx. U fil-fatt intażel Kurt, illi ilu jaf il-Kevin li fuq minn 16 sena. U nafu wkoll illi inti tidher għaliex titrenja hekk. U l-Kevin ukoll qed tuħsibu inti smajta. Kevin dal-aħħar ukoll rajni anke fil-Malt Eurovision hu. Kif taqbad tajt? Ħa figura differenti. Thanks to Kurt. Ngħidu l-bons aħna. X'tagħmel imma għandek xi dieta partikolari jew? Le, normalment nifoka ħafna fuq il-workouts kull-jum, mit-tnejn sal-ħadd ġifieri. Mbagħad tażel pereżempju sa ġej Mejju rid nifoka daqsxejn fuq id-dieta. Però jien jekk nitrenja ġieli nikol kollox għax inkun worth it. Fimt? Inkun worth dak li kelli ħanikol. Jekk ma nitrenjax imbagħad inħossni guilty. Mhux hekk, mbagħad taħarqu. Mbagħad naħarqu, imma jitrenja nies jew. Tajjeb. X'se nażlu Kurt? Verità ħanażel jien. Verità tażel? Ma tantx avventurus. Ma tantx inta avventurus. Tajjeb, ma nażlu l-verità. Aqralu l-verità. Ħaniġi ħdej Roberta. Mela, dik il-verità, all right. Mela. Kemm taf titbewwes minn 1 sa 10? Tara, meta tażlu l-verità xi kultant tkun ar minn l-isfidi, ġifieri sta għalikom. Mela, għajdilna naqrejja. Jenna. Ngħidu 7. Tittini number ċempel il-ċaħat. All right. Ngħidu 7. 7. 7. 7 on 10. 7 on 10. Għalfej 7 imma. Għalfej ma tlix 5, għagġalment dak li kulli mur fitriq ta' nofs 5. Għax jisek tħossok tajjeb iż-żejjed għatli 7. 7, tajjeb. 7? Taf xissaqsieħ. Minn 1 sa 10 kemm qed jistib bħalissa. Jien iktar nuħu gost nara l-wiċċ jibda jitla bil-mod dik issu juhu b'dik it-ten nek isgħu xi xemx. Grazzi wkoll il-Kurt. Fil-fatt ħankomplu magħkom minn hawn ftit ieħor bla dubju. Ħanisimgħu il-Kevin li kantalna għandna wkoll x'inhi tagħmel Claudia Faniello propju fit-tur tagħha bil-promozzjoni ta' Brett Leslie. U la semmejt il-Kevin, inti naħseb tafa l-kanzetta ta' Kevin, u?
Eh? Nafa. Vera tafa, mur obsor għalik. Ismani, kanta li bitċa. Here I am, I've been waiting for so long, even though it hurt me so. Long ago I tried to reason with the unknown, just wasn't ready to lose my soul. Il-refrain malaj, I will follow you tonight, even if I won't be alive. Never let you go. No more waiting, no more hating, no more lies. I'll bring you back to life. Għal-kollu, għawek, kollu ħatkanta. Għal-kollu maħkom minn għawnu ftit sekondi għora, b'għaw maħna, b'għawek. Grazzi li tissegwu Sibtek, infakkarkom f'ħafna kompetizzjonijiet li għandna fil-paġna ta' Sibtek fuq Facebook. Kompetizzjoni minnhom hija dik ta' Amrita Food Care and Wellness Center, itlu issa għamlu like fuq il-logo u xaħat minnkom ukoll għajdunna l-fej tistgħu tirbħu propju parsuletti mamulin għal saqajkom li ħartomkom Amrita għal xaħat minnkom li jerbaħ. Apparti minn ukoll hemm kompetizzjoni oħra tal-Kalbros fejn tistgħu tirbħu wkoll dik il-mera daw kollha ssibuhom fil-paġna uffiċjali ta' Sibtek. Komplu għamlu like u sibu wkoll dik il-mera għamlu like fuq kommentaw għalfej ħaqek illi tirbaħ dik il-mera grazzi il-Kalbros Bathroom Center u għonek ukoll inselli għattim kollu ta' Kalbros il-Sonja, il-Charles, insomma, għattim kollu. Grazzi ħafna lilkom u kif ukoll għandna kompetizzjoni oħra dik tal-linfa ta' Dallas. Kull ma tu għamlu itlu hemmhekk, issibu kol logo ta' Dallas, għamlu like u kommentaw għalfej ħaqkom illi tirbħu il-linfa ta' Sibtek. Xaħat minnkom ukoll serba dik il-linfa li tkun magħna wkoll fl-istudju mara fejni għajdun għalfej ħaqkom illi tirbħuha u tkun għandkom propju fl-ewwel 7 ta' Mejju fejn ukoll inħabbru ir-rebbieħa. Qabel ma nkomplu għaddejjin bil-lob tagħna, il-ġimgħa d-dieħla għandu l-birthday missier Kevin u għalhekk nawgurawlu minn issa happy birthday ta' tant ukoll illum għandha l-birthday il-fotografa tagħna illi tkollek mal-Meri jaħdejjen Meri. Jaħdej ħamra nar. Ara kemm meħra fotografa tagħna. Di li toqgħod tuħu ritratti lili. All right, u stibon fuq Facebook, kif inti, happy birthday, għanti kis, ismani, għanna kantant bħal da, kanta xilom wahda, ja, flimkien, Ejja, kif, ejja. L-Meri. L-Meri u d-daddy u. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Henry, you the King of Kings. Happy birthday to both of you. Oh, thank you. Grazie Al-Meri, all right, thank you lilek, issa uħdu ritrat lilek, taktar, jgħet juhdu lek minnem, grazie Lorenz, għax miskadiet uħu ritrat il-kulħat. U għek kolli ritrat u kolta dil-okkazjoni. Mela, ħankomplu għaddejjien din id-darba ħalli nkomplu bil-Verità jew Sfida, id-darba jmissa għanna illi taħt il-Verità jew Sfida naraw lil-min, tlaqna. Mela, ħanaraw min mux se jażel, l-axħalli kena kienet Verità, ġifiri, stali kom illi tażlu ejja. Għax mbagħad fl-aħħar, importanti ngħidilkom illi se jkollna l-overall winner. Se jkollna dak ir-rebbieħ u rebbieħa uffiċjali tal-logħba tagħna Verità jew Sfida llum edizzjoni Kevin Borch. U fil-fatt huwa Kevin Borch illi se jakkwista mingħand għandna se nażlu Der. Sfida. Sfida. Proset mawx għalih mela. Ħanażillek sfida qiegħda u sabiħa di ara. All right? Ejja hi. Mela, ħanniz. Ħanni. Treat Timita. lil Chiara, the one that I love. Oh, Tittimita l-Chiara of the one that I love. Tiftakara the one that I love. Dikħa toqtolni. Nsellu għal-Chiara minnaw, u l-awgurala u kollha jtistajjem, għarriba, bewsa l-Chiara. The one that I love. Titna raw bicċa niftakru għaddi vela tuġobni. Naraw bicċa, naraw bicċa. Such a lovely night when the stars are shining bright and you're near, we're all alone 'cause I long for you so much. I never felt this way, not before.
ħares. Waħda lil Kevin. Di kienet miktuba u kompożizzjoni ta' Jason Cassar u Sani Aquilina. Sani, ekku. Sani madux maħna. Dawn kienu l-ewwel żewġ minn nies li jemnu fija, li kitbu li ġifieri kemm id-diska You're My Dream u Whenever li ħadd sem bihom fil-Malta Eurovision. L-ewwel Malta song. Li dawk tiegħek. in-nies li rebħu b'dik is-song, Jason u Sani. Il-Sani titlob għalihom torbu għalih u Jason jekk qed jarana. Love you, Ħarġu bro. vera minn taħt idejhom pinna u kantanti ta' vera. Sorry, Chiara. Ma jimportax mi għafx titħaq Kjara bħalissa. Alright, mela, ħana d-linja l-Dr. Frank wara rajna l-Kevin jemi tal-Kjara, ħana raw il-Dr. Frank fuq ħajtkellem illum moħkom hemm għal dak kollu qed jiġri għax ħansaqsikom mistoqsija dwar Dr. Frank tlaqna. Nsellim lek Ryan, grazzi tal-li rġajt sedintni. Illum ħanitkellmu fuq is-six-pack. Hija xi ħaġa popolari ma min jagħmel il-bodybuilding fejn bdieta u exercise jinexxielu juri il-muscles taż-żaq. Ta' min jgħid ukoll li anki il-six-pack jeżisti fin-nisa, il-shape tiegħu huwa differenti minn tal-irġiel, għal dawk li ma jinexxilhomx jagħmluh bid-dieta u bl-exercise għandna good news li hemm metodu dik li ngħidula il-4D lipo, il-Vaser 4D lipo, blajnuna tal-ultrasound tista' tixxejpja il-muscles taż-żaq u l-muskolu jiġi jidher u x-shape lifeline tiegħu jiġi jidher aħjar min jagħmilha xorta li tikompli jagħmel dieta u l-exercise importantissimu. Mhux biss biex inġibu s-six-pack imma biex nkunu aktar healthy. Tajjeb. Mela, ħansaqsi lil Roberta, tafx tgħidli fuq x'tkellem Dr. Frank? Fuq six-pack. Fuq is-six-pack, proset, mawx għalik, u inti ironikament mis-six-pack inti rbaħt il-figolla tal-grazzi il-James Caterers. Ovvijament minn ikollu s-six-pack ma jistax jieħu ħafna figolli, imma issa ġejlajt allura u żmienu mhux hekk. Grazzi il-James Caterers għandek ukoll il-figolli, grazzi il-James. Mela, ħankomplu għaddejn id-darba imissu kert u xek li għat il-verite u sfida naraw lil min. Fakkarkom illi għataw min maħax verita jew sfida, għataw min ħadiġa jista' jkun kollox, jista' jkun nerġgħu jiġu l-istess persuni, jista' jkun jiġu persuni ġodda, nistennew naraw min imiss dal-waqt ukoll determinaw ir-rebbieħa uffiċjali. U imissa għandna waħda mill-ikbar fans li għandu Kevin la segwi ħafna żmien u dal-waqt ukoll għandha sorpriża ħelwa. X'nażlu għandna? Ili, u ħajtijilek għanna, ma xtażel verità jew sfida? Le, nażel l-sfida. L-sfida ħatażel? Alright, proset, tu applaus illa, nażlet l-sfida. Mela, għara la xanda. Għanna raw xħatamel għanna. Inti fl-aerobics u kif inti? Tajba fl-aerobics? Ma tantx ta' ma tantx. Biex inti tajba liktar għanna? Biex nisfen ħin. Biex tisfeni, he? Nisfen ħin. Għara, xieħlew, rajnik l ewwel tiċċaqlaq. Nista forsi iċċaqlanna iktar. Kam iċċaqlaqt. Ħafna. Għanna tħobb tiċċaqlaq. Xi tħobb tisfen liktar imman? Kollox, rock and roll iktar. Rock and roll. Issa nsibu la waħda, tagħmel rock and roll. Imma l-sfida li hija di. ħatamel xi ġoħra llum. Mela għandi biċċa drappa li kont trid tagħmel libsa fuq saxa issa. Titħossok diżinjatri. Għax tagħmelu. Tajjeb, tlaqna mela, ejja hawnhekk għandna biċċa drappa bil-mod tal-attarġa. Ħajtlaq il-ħin jitlaq il-minuta issa, tidda wara magħha daqs li għandek libsa. Drappa għandek hawn. Mela ħanna raw x'tagħmel u mbagħad tibbiħha, tgħidilna x'għam mela. Jitlaq il-ħin, tlaqna dawwara. Dawwara. Bil-mod għax għandek il-mike, Saxa, bil-mod. Ibqa' bija, ibqa' bil-ġlek. Stenna. Għajdina xed tagħmel għandek, iddeskrivi xed tagħmel. Mela, ħanamlu la-dublet l-ewwel. Imma dik żapp waħda għandek dublet bissi kollu. Jew ħadd titmaħħa fuq. Imbagħad nagħmilha naqra sex hekk kara. Rajta. Mela ħanġibha issa mismol tara x'wiċċ ħelwa Alla jbirek għandha. Sorry ta' kull mon. Alright, għandna d-dejja hawnhekk qed tiddiżinja. Stenna. Il-libsa tinqala, mata. Le, vera, ninqala, kollox ninqala. All right.
nifuaw, x'għamiltila eżatt, spjegalna. Għamilt la isu bħal meta tara peress li Alla Ibirika għandha wiċċa vera sabiħ Ibirikalla. Għamilt la bħal meta jagħmlu ta' Miss Malta u hekk. Evening għamiltila, għabdak id-drab. Kien hawn għallek iktar isa fil-purċisja tal-ġimgħa kbira għallu. Tajba wkoll ħin. Mill-fliming, all right. Tajjeb, proset, ħudu postkom. Grazzi ħafna. Kollox tinqala, Mela issa rock and roll, ejja. Ħalli nsibula rock and roll, ħanalqu bil-rock and roll. Mela ħankomplu għaddejjin, din id-darba ħanilabu l-logħba tal-Kazamija u nitlob ukoll il-Mario jiġi ħdejja id-dadi ta' Kevin ħalli ovvjament tilab il-logħba tagħna. Mela mur fin-nofs hemmhekk. Mela intom kull ma tagħmlu sa tollu l-prodotti, jien ħanajdlek min se jmur jagħmel xiex, pereżempju ngħidlek min se jmur jaħsel ħwejjeġ u inti tittażel xi ħadd minn daw u jollu l-prodotti minn taħt. Ħares hemmhekk, għandek minuta ċans, all right, jitlaq il-ħin. Min ħajmur jaħsel il-platti? Kevin. Kevin, ħanaraw Kevin x'għandu. Olli Kevin, proset! Kevin għandu l-lava pjatti Kazamija. Min ħajaħsel l-art issa? Kert. Naraw Kert x'għandu? Le, Kert għandu tolli polvere Kazamija, dak ta' trap. Dak ħajmur neħi trap, Kevin għandu ħafna trap. Min ħajmur jaħsel l-art? Ejja. Roberta. Roberta. Naraw Roberta x'għandha? Roberta għandha l-floor wash Kazamija proset, Mario, hi. Mawx għalik, u inti erbaħt il-prodotti Kazamija tal-li tajt l-tnej, proset, kompostok. Ħalli nkomplu għaddejjin, fil-fatt din id-darba imiss l-axħar verite u sfida imissa propju. Sasha, ħanaraw il-minsettija, tlaqna. Ifakkarkom illi minn hawn ftit sekondi oħra għandna wkoll filmat ta' x'għamel Kevin minn wara l-kwinti tal-Malta Eurovision ta' din is-sena. U l-famuża ħamiema. Verita u sfida għal Roberta, waħda mill-ekbar fans ta' Kevin Borch, ħanażlu. Verita. Verita? Verita. Ok, Verita trid. Verita, malaj, ħanaraw il-Verita. Taf tkun iktar ħarxa l-Verita, Roberta. Mela, għandi żewġ mistoqsijiet hawnhekk. Kemm tħossok sexy minn wieħed sa 10? Ok. Kemm tħossok sexy? U għalfej? U ħankun diċenti 8. Proset, tajjeb 8, ha. U kemm taħseb li hu Kevin sexy minn wieħed sa 10? 10 plus. Ma kellix dubju. Mela. Proset. Ikolli saqsi kif, mela dal-waqt ħanaraw minn huma għax għandna logħba wkoll ħelwa kienet magħna s-sena l tkun magħna llum ukoll, logħba tax-xahar aktar tard illi ħanaraw min se jlabha minn ftit ieħor. Kontilek wieqaf ftit fil-Malta Eurovision dis-sena ġejt ħalt l-esperjenza tiegħek dis-sena. Kienet esperjenza. Akkwistajt post tajjeb ħafna wkoll. Akkwistajt post sabiħ ħafna, it-tielet post huwa suċċess għalija. Ħadd pjaċir li kien organizzat verament sabiħ. Ħadd pjaċir li kull darba li nieħdu sem ukoll tistidnuna dejjem hawnhekk, tistidnuna f'kull programm ukoll biex in-nies isiru jafu. Noħu gost, jiena qed nistenni dak wieħed mill-programmi illi kull sena flimkien mal-PBS inkun qed nistenna meta jkollna l-programm ta' qabel il-Eurovision. Jiena verament napprezza raj. U ħadd pjaċir li għamilt fans ġodda għandi mill-ikbar fans li għandi qegħdin hawnhekk ukoll. Kienet esperjenza sabiħa immens għalija u grat għat-tielet post, grat tal-li għaddejt mal-aħħar mal-finalisti. Issa nkomplu għaddejt. Jiena taf xi ġobni fik ibqa' kif inti, mhux qed hawnhekk dejjax il-Kevin kemm li nafu, kemm li anke jiena niftakru anke meta beda l-ewwel darba fuq televiżjoni, dejjem bqajt li u tkellem il-kulħadd u dik in-nies japprezzawha ħafna. Ġifieri dik in-nies. Jien ma narax għalfejn m'għandekx ma tkunx hekk. Għax in-nies tkellem in-nies u qatt m'għandek tinsa minn fejn bdejt u minn bdiek u minn għenek, għax dejjem it's a cycle, dejjem. Proset, mela, ħalli naraw issa, ħantidulek naqal emozzjonijiet lilek, il-ħbib tiegħek id-daddi mod partikolari tal-Malta Eurovision ta' dis-sena naraw ukoll anke kif kien Kevin Borch fuq l-kwinti. Naraw. b'2502 voti. Bil-kanzunetta Follow Kevin Borch.
hija dressing room ta' Kevin Borg, ġejja nidħlu ħanaru daqsxejn xaw. Hello. All right. Kif qed tħossok? Tajjeb, ta' Inti lesta red carpet jgħat. eżatt. Polito, għara, dur naqrejja, dur naqra. Bomba. Mela, kif kienet il-ġurnata tiegħek illum, kif? Illum, terġajt irqat satejn oħra. Mbagħad qatt tfajt post fuq Facebook fuq il-page tiegħi. Ma stajtx inlaħħaq mal-Facebook post tant kemm nies qed Illum, vera. Illum nixtieq nirringrazzja l kulħadd fil-fatt. U kiel xi ħaġa qatt noqgħod infarla ftit mad-dadi. U mbagħad ġejt hawnhekk. Iltqajt ma' Sasha, mitli xari. Kollegi tiegħi minn Sweden, niżlu l-biraħ minn Sweden. Fil-fatt hawnhekk imma kollox under control għandek fil-kamra tiegħek, kollox organizzat u pulit. Naħseb waħda mill-iktar changing rooms organizzata fil-verità. Għax konna nafu li ġejjin intom. Għalek. Għuralek. Bis-sens, Meta tara dak il-filmat, bis-sens. L-emozzjonijiet naħseb jiġru bik. Ħafna. Kull darba li naraħħa u kull darba li nisma' n-nies u nista' ngħid minn hawn ukoll. Ġew sħabi hemmhekk kienu wkoll. U sħabi tista' tarahom kollha hekk. U daħlu. U l-ħornijiet isom qegħdin. Taw kuma kienu. Kellek security sta vera, u mela, ma kellek mela. Dal-waqt ħan nisimgħu wkoll kanzetta ta' Kevin Borg ukoll, illi propju tajdunna wkoll anke fil-paġna tiegħek fuq Facebook, però stanna logħba ħelwa li ħajlabu għall-fans tiegħek. Laqamija li Roberta u l-Anna ħajlabu l-logħba tal-Gustino. Hija logħba sempliċi ħafna jeħdejja Roberta, hija Anna. Mela, ħan nispjegalek il-gallettini mhux tikolhom trid tagħna. Imma trid tagħmel torri. Tajjeb? Tu tagħmlu l-itwal torri. Trid tagħmel gallettina għandkom is-soft cake, gallettina fuq xulxin. Min ħajamel l-itwal torri f'minuta? Alright, jirnexxielu jerbaħ il-logħba. Mela, il-ħin jitlaq propju, issa tlaqna bil-ħin. Mela importanti illi illum il-gallettini ma kollha l-istess, allura għandkom ċans tagħmlu hit-torri ma tibqgħu għaddejjin sal-aħħar. Ħanaraw min se jnexxielu jagħmel itwal torri biex jirbaħ ukoll din il-logħba tagħna llum. Importanti ħafna li tagħmlu t-torri fuq xulxin, gallettina, right? Mela, għandna lill-Anna qabdet ritmu tajjeb. Roberta mhux inqas. Attenta x'imbagħad jistgħu jaqgħu. Ġifieri taħsbuha faċli l-logħba, ma meta titfa' torri, għax aħna provajnija qabel ovvja. Jiena ibqaddejja sal-aħħar. Mela, titħallihom sew Anna, mela. Ħajaw, titħallihom, ġew bdew il-bidu, hija. Ibdew il-bidu xibbat. Taħsibha faċli, però meta tella fuq xulxin, skada l-ħin daqsek, mela. Ħanneħħu l-kaxex, ħanod, ċini? Ma nistax nikolla. Tittikolla, huwa ħdejja. U ħaniksellek qalbek. U huwa ħdek tittikolla, huwa ħda. U mela hu, anke hu waħda fil-każ. Mela, ħanoddu ta' Roberta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Naħseb li rbaħt jew rebħitle. 11 għal Roberta, Anna għanda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Rebħed il-logħba Anna! Proset! U għalli kalla għallet il-Gustino. Grazzi l-sponsor, jkollu sajt li għanna. Tirbaħ il-grazzi l-sponsor, grazzi. Naprezza u koll il-daw koll lejtuna r-rigali. Għankunu ma' komin ftit sekondi oħra fuq kollox nisimaw il-vuċ ta' Kevin Borg u għanna ħafna affarijiet ġejjin. U min se jerbaħ il-logħba verita jew sfida minnhom kollha. Tkun taf dal-waqt tibqa' magħna.
Here I am, I've been waiting for so long, even though it hurt me so. Long ago I tried to reason with the unknown, just wasn't ready to lose my soul. Even if I'm standing here, I just know somehow you will be there. Now the wait is over, I will follow you tonight. Even if I won't be alive, never let you go. No more waiting, no more hating, no more lies. I bring you back to life. There is nothing in this world I wouldn't sacrifice just to see your face one last time. Oh, and as long as I remember, I couldn't even cry, 'cause girl, I'm sure we never said goodbye. Even if I lose myself, you'll be there to keep me hanging on. Now the wait is over, I will follow you tonight. Even if I won't be alive, never let you go. No more waiting, no more hating, no more lies. I bring you back to tonight I'll bring you to life. Hey, yeah. No, you will never be alone. Tonight I'll bring you to life. I will follow you tonight. Even if I won't be alive, never let you go. No more waiting, no more hating, no more lies. I bring you back to life. Sinjuri, Kevin Borch! Blak li mela nitlob il-kumplament ta' tim li kim jaki hawnhekk, Kevin. Kanzota vera sabiħa li tismaħa kemm tismaħħa. Dek, tibqa' toġbu. Grazzi. Kenna lil-Anna u Roberta ma waqfux, eh? U għanna t-tija bdi. Backing vocals. Xtaqtkom rajtuha. Fil-fatt xtaqtu kol insemmi għaliex dal-waqt ukoll se naraw propju min kien ir-rebbieħ uffiċjali tal-logħba tagħna Verità u Sfida li għandna żewġ persuni llum illi se jilagħbu l-logħba tagħna Verità u Sfida dawk illi se jintażlu, però għandna wkoll il-xi ħadd fl-udjenza illi nista' ngħid illi din tkun hawnhekk magħna anke meta jkollna kantanti mill-Multi Eurovision, kantanti, kull tip ta' kantanti, qed nirreferi għal Marija u xek li qed hemmhekk u nista' ngħid illi wkoll tkun taf il-kanzunetti kollha Marija, tkun taf il-kanzunetti kollha tal-Multi Eurovision anke ta' din is-sena u sabiħ ukoll anke jissapportjaw il-kantanti jiena vera nuħu gost. Xi ħaġa sabiħa, Meta tawni dik il-ħamima, Marija kienet li sabitili l-ħamima. U ma setax tkun miegħi il-ħamima llum għax baqgħet id-dar. Darbora ġibilna ħanaraw Mhux ta' vera tal-ħamima, il-ħanuma ta' xi le, tal-Bird Life. importanti, il-ħamima Ġieħ kemm hemm. ta' bitċajt, mhux ta' Ma Marija kienet. Thank you Marija. Jasbok qed iżżomm ħamima. Mela, ħanaraw minnhom kollha ersqu pass il qudiem ħanaraw minnkom kollha se jintażlu fil-fatt tnejn minnkom biss biex ikunu determinati il-żewġ persuni, il-żewġ persuni li se jilagħbu l-aħħar logħba tagħna u allura mbagħad naraw min minnhom se jkun determinati u determinata bħala rebbieħ jew rebbieħa tal-logħba Verità u Sfida llum edizzjoni speċjali ma' Kevin Borch. Naraw min huma daw iż-żewġ persuni. Min se jirnexxielu? Kevin u Mario! Proset!
Kevin u missieru, tajjeb ġejtu il-finalisti. Ġifiri ħan erba' żgur. Ma nafx, minjaf minn serba, minjaf minn serba. Se terbħu nkunu nafos nilabu l-loba fl-imkien tal-Code Zero u bes, jew miħaj, ħaraw naqra msiken daw kif qamu dal-ħodu, kif inu ma mqamdin mela, da jilbsu inti ħabba laħatu zor prodotti mela tidu tamlu, la tidu tilli xawlom xi mod ċarhom ma nafx kif, imma tidu tilli xawlom xarhom għandna hawnhekk għandna lil Roberta u lil Anna. Alright, ħansemmu hawnhekk. Niċċajta magħkom. Tidu tagħmlu stil illi huwa stil sajf 2017. Tajjeb tkunu avventurużi u tagħmlu dan l-istil. Għamlu ħinta, importanti għandkom il-badges, importanti wkoll tużaw il-prodotti kollha. Tajjeb għandkom minuta, ħin tla' issa, tlaqna, ibda braxxa l-isfel u tiegħi tajtu l-bira, sa xa. Ekkin, ħireġ minn kull. importanti tużaw il-prodotti ħalli naraw min se jnexxielu jirbaħ dil-logħba, ejja għandek il-bandex. Għandkom 46 sekonda. Mela. Nibda ġdid. Minu li beda l-ħin. Mela ħan nistaqdu ħalli taraw aħjar. Araħ, dadi kemm jien ħala. Mela, sprejja, tisprejja. Kevin, għandek t-tibraxxi, fada. Ixirrit nagħmel jien Għandek l-affarijiet għamel stil, kun avventurus. Mela taħsibha xi pasta bil-panna. Isa ta' follow. Ejja, ħdejja, Sasha. Il-ħamima. Sasha, il-ħamima ta' follow. Sasha, stilista ta' xar, Kevin, Sorry, Istax nagħmel. Qed tagħmel ħafna, mela. Fadalkom l-aħħar 7 sekondi, importanti. Issa lajta dina minn bolsa. Jiena lek ta' minni xar. Skada l-ħin. Skada l-ħin. Ikkgustajt il-Mario kif beda jagħmellek. Isu qed jagħmel letteralment ċikek bil-panna. U għaddej jafas. Mela, Sasha, naf li ma tantx minn fejn tażel, imma ikollok tażel lil xi ħadd minnhom u naqbadlu jdejħu għalih. Mario! Il-rabbieħ uffiċjali tal-logħba Verità jew Sfida llum edizzjoni Kevin Borg u ħadd ħlif missieru Mario Borg! Foskom! Grazzi, mela, fil-fatt ħatlu bidejh kollu musa, għand il-mus tal-xar fidejja u għalli kuk għal prodotti Code Zero. Mela, għallikom kolla li għedin maħna, għandkom ikel, grazzi l-James Caters u koll, unsellem u koll għattin kollu ta' James li għonek għettina l-ikel, mux għal-mistidna tana bis, imma għall-udjenza u għal-kru kollu tana. Grazzi l-James Caters u koll li għankillum għamluna l-cupcakes u koll. Mela, grazzi u koll l-Aquates għandkom u koll Chirizos, snacks, għandkom u koll il-Fjura, grazzi l-Romano Kassar, u kif ukoll għandkom borza mlija ħelu dan huwa l-ħelu bil-bajda posta tal-ajt. Tajjeb, grazzi lill-tim kollu ta' Dylan's House of Candy li tagħna wkoll għal kulħadd. Mela, għall-overall winner għal Mario għandi voucher għal-ftira tradizzjonali mir-Razzett Atlantik ta' Ħal-Qormi. Għandek ukoll ikel minn James Caters, għandek tip ta' riċetti grazzi l-Fiorucci, għandek ukoll Chirizo Snacks, għandek Fujha minn Poland Waters the Perfumery, għandek ukoll il-Ħelu minn Romano Kassar, minn Dylan's House of Candy, għandek ukoll il-Fjura minn Romano Kassar, għandek ukoll il-Pizza Petrus u kif ukoll prodotti Kazamija dawk huma tiegħek. Grazzi ħafna li kont magħna, nawguralek. Grazzi Mario. Jien ringrazzja ħafna lilkom li kontu magħna, grazzi t-tim kollu, vera ħadd gost anke ltaqa' mal-fans, komplu ħobbuh il-Kevin hekk għaliex naf li tħobbuh ħafna. Kevin fl-aħħar mhux tinqas, nawguralek ħafna affarijiet sbieħ. Xi miss issa x'ħadd tagħmel? Grazzi kbira l-ewwel nies, grazzi lil daw il-persuni li ġew, grazzi kbira lin-nies li jgħinuni bħalissa xa għamlu li xari, Kristjanu s-soj, libsuni. Mingħajr dawn in-nies jiena ma nista' nkun xejn. Tajjeb, xi miss? Issa għandi cover sessions ġejjin vera album mhux se jonqos, music video ġdid. Tajjeb. Għandi kumpanija ta' diski wkoll qed ninvesti f'xi artisti ġodda. Il-Ġappun, ġifieri f'Lulju ħad toħroġ diska li jiena ktibtu produċejt lill-ikbar band, boy band kbira fil-Ġappun. Is-sena li għaddit kellhom is-single kienet l-aktar minn dinja kollha. Nawguralek.
Ibgħaddej kif inti nawguralek ħafna suċċessi minn qalbi. Ħankunu minn minn ftit sekondi ħanurkom se jiġri f'dan sibtek u għandna wkoll ġuellerija, waqt isem il-ġuellerija nix anke nagħmel appell il daw kollha qegħdin tarawna jekk għandkom xi ġuellerija pereżempju li ma tużawx, jew inkella jinnaf xi set li forsi urittuh u tixtiequ tagħmluh pereżempju m'għadux moda u tagħmluh ukoll xi tip ieħor, pereżempju jinnaf għandek ħafna ċieket li ma tux tagħmel brazzuletti u tagħmel imsiret. Jista' jsir ħanagħmlulkom dan possibbli kull ma tittamilna ibgħatilna messaġġ privat fuq il-paġna sibtek fuq Facebook u mbagħad anki il-qudiem se jkollna sessjonijiet ma' Mark Vassallo fejn se nagħmlu wkoll dawn l-affarijiet tagħkom realtà. Kull ma tittamel ibgħatilna messaġġ. Ibqgħu magħna.